Hekk kif il-problema tal-faqar f'pajjiżna qed tkompli tolli rasa, il-Kummissjoni Doċeżana Ġustizzja u Paċi temmel li hemm ħafna aktar x'jista' jsir fir-rigward tal-prezzijiet fis-suq tal-kera li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jolew u li qed iwasslu għal ħaddiema fqar. F'dan ir-rigward l-awtoritajiet huma mitluba jikkunsidraw ċerti soluzzjonijiet bħalma huma l-introduzzjoni ta' garanziji li jista' jagħti l-Gvern fuq self fuq proprjetà u tnaqqis tal-interessi fuq is-self fuq il-proprjetà meta tinħadem it-taxxa fuq id-dħul. Il-Kummissjoni tal-Knisja tisħaq li jeħtieġ jiġi kkummissjonat studju serju fuq il-qagħda f'Malta dwar individwi li m'għandhomx fejn joqogħdu u li għandu jservi biex wieħed jifhem aktar x'qed iwassal għal din il-problema u x'miżuri jistgħu jittieħdu sabiex din il-problema tiġi indirizzata bl-aktar mod effettiv. Tħassib ieħor huwa dwar il-lingwaġġ li sfortunatament intuża fid-dokument ta' qabel il-Budget 2020 b'referenza għal refuġjati u individwi li qed ifittxu l-ażil. Fil-qasam tas-saħħa minkejja l-proposti riċenti li saru fir-rigward ta' titjib tal-faċilitajiet tal-Isptar Monte Carmeli, il-Kummissjoni qiegħda l-opinjoni li dan mhuwiex biżżejjed biex ilaħħaq maż-żieda fid-domanda għas-servizzi li qed ikun hawn. Il-Kummissjoni ttenni li għandhom jiddaħħlu servizzi ta' sapport ta' saħħa mentali lil dawk il-qraba li qed jagħtu kura lill-membri tal-familja. L-ambjent huwa settur importanti ħafna għal pajjiżna fejn dal-aħħar xhur kien hemm diskussjoni varja fuq diversi oqsma. Fir-rigward ta' dan, il-Kummissjoni ssostni li għandu jkun hemm investiment sabiex jiżdiedu spazji b'siġar. L-infurzar tal-liġijiet f'ċerti setturi fosthom fis-settur tal-kostruzzjoni, dak tad-divertiment u fit-turiżmu qed ikun anqas milli wieħed jistenna. Il-Kummissjoni tħeġġeġ lill-Gvern sabiex iniedi sistemi robusti li jsalvagwardjaw il-ħaddiem u li jiggarantixxu mezz sigur u dinjituż kif wieħed jista' jaqla l-għajxin tiegħu.